Grazzi tal-li uġobkom li segwu dan it-tieni podcast jina Leandro nilqakom għal dan l-episodju, dan it-tieni episodju qegħdin nagħmlu mal-membri u mal-Juventini Maltin. Illum għandna lil Pierre Borg, Pierre grazzi ovvjament tal-li għajt l-istedina tiegħek. Grazzi lilek. Mixtieq tibda ovvjament għaxed introduċi lilek innifsek, forsi jgħidilek millek issegwi l-Juventus u nimxu minn hekk. Jiena naħseb pratikament li insegwi l-Juventus naħseb minn mindu kelli 7 snin law. Għandi fil-familja ġifieri minnu Juventini ma jekk tgħidli min ġibdek lejn it-tim ngħidlek ma nafx għaliex naħseb kienet ġafija minn dejjem. Titwiled hekk biex jgħidu. Eżatt. Niftakar isu li sħiħ kampjonat sħiħ isu mill-lejti creative world hawnhekk. Tifhimni ġifieri u anke konti ferri ġifieri l-lobiet ma kontx nitlef waħda ġifieri il-Juventinità minn dejjem ġafija. Kif kont tissegwihom dak iż-żmien? Ġifieri dak iż-żmien pratikament kampjonat fuq ir-radio dejjem, ġifieri mbagħad tistenna il-programmi ta' filgħaxija biex tara l-gows. U niftakar kulħadd kien jistennihom bil-ħerqa għaliex kienu dak iż-żmien konna nistaġbu b'ċertu maġni mill-viċin, illum anke waqt il-logħba, letteralment mal-plejers, imma dak iż-żmien kulħadd kien jistenna dawk il-programmi biex jaġġara eżattament. Differenti minnhom il-ġurnata. Totalment. Però naħseb kien żmien sabiħ ukoll. Naf ovvjament li kontu għamilt żmien twil mhux ħażin involut fil-kumitat tal-klabb tagħna hawnhekk. Forsi tgħidilna daqsxejn x'kien l-irwol tiegħek u x'memorji għandek ta' dak iż-żmien? Jiena għamilt fil-kumitat hawnhekk bdejna meta deċidejna li nkabru l-klabb dak iż-żmien fil-1997 u pratikament qisu kontinwi għamilt 7 snin fil-kumitat u mbagħad kont għamilt perjodu 5 snin oħra wara ċertu żmien. Bdejt bħala membru fil-kumitat u għamilt żmien ukoll bħala kaxxier ġifieri. Dak iż-żmien konna ddeċidejna niftakar Mark Zammit kien jgħid li wasal iż-żmien, dak iż-żmien konna niftakar konna għandna l-belt, kien hawn it-tendenza l-klabs kulħadd il-belt, però donnu kulħadd dak iż-żmien beda ħirex mill-belt u jkabbar il-klabb. U konna ngħidu aħna speċi m'għandna xejn għażmin ħadd ieħor għaliex m'għandniex nibru wkoll. U dik li għall-ewwel deret ħolma bil-mod il-mod bdew ġejjin in-nies ġodda, kważi qasibt ninsemmi ismijiet għax nibża li ninsal xi ħadd. Bdejna niżdiedu kważi kull ġimgħa, niftakar. U minn hemmhekk tlaqna biex illum il-ġurnata għandna dan il-palazz insejjaħ għaliex dan huwa letteralment il-palazz tal-Juventini hawn Malta. Ekku, u x'memorji għandek minn dak iż-żmien? Forsi dik l-isbaħ memorji dak li għandek dak iż-żmien? Ifhimni memorji sbieħ ħafna u kif qedtlek tibda tara l-ħeġġa tan-nies. Qed ngħidlek imbagħad l-ewwel niftakar trasferejna ruħna għall-Melita meta Manuel Kassar offrilna l-post tiegħu dak iż-żmien u konna naraw il-logħbiet minn hemmhekk kien żmien sabiħ ħafna għaliex il-kwantità enormi ta' nies li ġiet u kulħadd jinkiteb membru hekk kienet xi ħaġa enormi. Konna naħdu pjaċir kull nhar ta' ħadd u kull nhar terba fiċ-Champions League tara dawk in-nies kollha letteralment ippakjat minn kmieni għax il-post kien limitat ukoll. U mbagħad kien hemm anke tifkiret tista' tkun imma finals ta' Champions League tlifna mhux ħażin. Ġifieri konna niftakar nagħmlu l-big screen dak iż-żmien fil-bitħa u hekk. U kienu kun hemm mal-2000 ruħi ġifieri. Sfortunatament l-ebda waħda minnhom ma spiċċat f'mod pożittiv, imma xorta jibqgħu tifkiriet illi ta' xogħol kbir li konna nagħmlu dak iż-żmien. Eżatt. Minn hawnhekk ukoll nixtieq ngħidlek grazzi u ngħidlek prosti ta' kummenti li tagħtu wkoll permezz tal-kitba, matul dan l-istaġġun għandek ukoll tikkontribwixxi lejn website permezz ta' kitba u artikli. U nixtieq naqbad spunt mill-artiklu li ktibt l-aħħar. Qed nirriferi artiklu fuq il-futur, tibda fuq il-futur. Huwa fatt li l-Juventus ma jtellgħux ovvjament biżżejjed talent żagħżugħ, mentri mbagħad naraw eżempju jiena Milan huwa tim klassiku li jtella żgħażagħ jew kellha jinvest ħafna fiż-żgħażagħ u jafta fihom. Għaliex taħseb dan huwa l-każ fil-każ tal-Juve ġifieri li ma jagħmlux daqshekk fit-talent żagħżugħ. Għax għandna timijiet eżempju għandna 23 under 19, però it-talent żagħżugħ. Kif qed tgħid inti kif ġieli ktibt jiena naħseb illi apparti li fl-Italja mhux il-Juventus biss, fl-Italja hemm wisq għaġla u pressure biex tirbaħ malaj. Allura nifhem li sa ċertu punt il-klabs il-kbar ikunu jridu dak it-talent lest. Però bil-problemi ekonomiċi li hemm ġel-Italja, bil-diffikultajiet kollha, letteralment mhux qed ngħid għall-Juventus dan il-każ għax il-Juventus fejn l-oħrajn aġġornaw ħafna ruhom,
outside the pitch, ġifieri sija bħala mod kif mexxi s-soċjetà, sija bħala stadium, ġifieri l-oħrajn għadhom lura immens. Imma fl-opinjoni tiegħi inutli tagħmel l-under 23s, l-under 19s, tagħmel il-primavera biex assolutament ma tuħu xejn minnhom. Jiena nemmen illi almenu wieħed tnejn għandek tintegra konvinzjoni. Pereżempju, s-season li għadda rajna meta introduċih il-Miretti, pereżempju. Meta l-affarijiet, meta seraħna rasna li ġejna mal ewwel erba', dik hija l-mentalità Taljana u jiena ma dik il-mentalità ma naqbilx, għaliex meta tara pajjiżi oħra mbagħad inti tgħid jorajt l-Olanda m'hemmx l-istess pressure li hemm l-Italja, però timijiet bħal Ajax, timijiet bħal Bayern Munich, kultant joħorġu U Champions League. Champions League, eżatt, kultant tara Chelsea. Jekk tara il-formazzjoni ta' Liverpool, pereżempju, 21 sena, 22 sena, 23 sena. Taħt 25 maġġoranza. Kollha, Italjani għandhom l-ewwel wieħed il-coach tagħna pereżempju, Allegri għandu trid illi tihom iċ-ċans prematur ħafna biex jekk inti ħatibqa' tistenna dejjem tistenna u mbagħad meta jkollok il-problemi terhom iġibu players lesti ngħidilhom jiena ta' ċertu esperjenza u lill-oħrajn qatt ma tihom ċans. Hemm probabilità li inti it-tfal li tkun tellajt. Jew ħaddaħħal xi ħaġa għax tbieħhom jew issellifhom. Mhux dik l-istrateġija. U mbagħad jikbru x'imkien ieħor u tgħid il-aħwa xi tlift, x'valur tlift u noqogħdu sejrin. Eżempju, Maria ma Pirlo ma kienu se żball kien rajna ħafna talent su pereżempju Dragosin. Intela alone u issa qed jissemma li ħajjin jiġu inkluż jew minn ta' Cambiaso jew xi ħaġa ġbir. Bħalma tgħid inti, il-Juventus naħseb l-istrateġija tagħhom hija li trawhom juru daqsxejn dak il-potenzjal u ma tinbijaw il-qudiem. Pillo waħda mill-ftit affarijiet pożittivi li għamel meta ra li s-soċjetà hija limitata f'ċertu akkwisti, kellu l-kuraġġ ċertu żgħażagħ introduċihom. Issa bitti jaqul ħażin, imma introduċihom bħal Fragotta pereżempju, ma kienx xi plejer li jien personalment kien joġobna ħafna għalkemm kienu għamlu ħafna fass li dan. Imma kellu l-kuraġġ li jintroduċih u kien jilagħbu spiss. Pereżempju, neħdu il-Faġoli li bħalissa qed jisemma ħafna. Dan għalliek isemmih letteralment xi 5-6 snin ilu f'konferenza stampa. Jiġri dak kien jaf li dan hemm ċertu talent. Jafuha mhux. Xort għandek biex jimbar kemm ħajnżamm. Eżatt. U Rovella wkoll qed jisemma li Eżatt. Ifhimni, ma tistax laqqas iżżomm kulħadd għaliex naħseb Rovella u Faġoli huma plejers simili ħafna. Imma kif qed ngħidu, ara kemm għadda żmien minn dik in-nar li semmih f'konferenza stampa s'issa. Eżatt. U li ironika, għax mbagħad mela isemmih 6 snin ilu 5 snin ilu bħal mettajt inti. Mbagħad dan l-aħħar f'nofs istaġun kien jew lejn l-aħħar tisma' l-Allegri jgħid irid imur f'ċertu proċess. Ġifieri ħajmur lura fuq il-qudiem. Ironika wkoll għaliex meta tara l-midfield li kellna dawn l-aħħar snin jaqdek il-biki. Eżatt. Players overrated, ġifieri jiena nsemmi il-Ramsey pereżempju, x'ħadna mir-Ramsey. Spejjeż tal-kliem. Letteralment paga fenomenali dan biex iktar bil-qiegħda jew ġej medical milli ma tiġi mal-internazzjonali. Ma ħadna assolutament xejn minnu, ġifieri dawn huma kollha għażliet żbaljati. Hemmhekk naħseb li bnaf daqsxejn fuq imbagħad il-merkato u l-iżbalji li kienu jsiru qabel. Għax minn ma trid. Mhux hekk. Eżatt. Għalik allura Pier dan l-istaġun li għadu kif għadda. Għalik kien fallimentari, jimkel forse reċi elementi pożittivi li fl-opinjoni tiegħek salvawh. Affarijiet pożittivi naħseb li ftit rejna biex ma ngħidlek ma rejna xejn. Għaliex hija naċċettabbli li l-Juventus jispiċċaw f'dik is-sitwazzjoni. Dan ma tgħidx jien naf kellek parti ta' staġun pereżempju tajba u kellek parti ta' staġun għal xi raġuni li forsi ċedejt jew il-forma ma baqgħetx l-istess, dak kien letteralment staġun li ma rajna xejn. Dana nissokta ngħid li ġejna mal-ewwel erba' għaliex battew timijiet. Rajna naqsu. Ġifieri jien ma kont nemmen qatt pereżempju li Atalanta ħajnaqsu b'dak il-mod, imma ġiet tajba man-naħa tagħna li daw kellhom ċertu injuries ukoll.
U bijaw il-plejers. U bijaw il-plejers ukoll, ġifieri minn hemmhekk. Mbagħad alright, forsi l-unika ħaġa pożittiva li approfittajna roħna minn dik is-sitwazzjoni u kellna perjodu żgħir ta' kontinwità li ippermettiet li niġu mal-ewwelija. U naħseb ħaġa pożittiva wkoll li għalmenu minn għalija l-aħħar 6 logħbiet 5 konna ċerti minn reba' post. Dika kienet importanti. Ġifieri l-bqija tista' tgħid li letteralment ma rajna xejn u letteralment ġifieri tela żejt fix li li ċertu plejers anki l-ċarreb donnu tant rebħu hemmhekk illi il-motivazzjoni ma baqgħix l-istess. Din hija frażi li jisu ċertu plejers tilfu dak l-ċarreb li smajt kemm il-darba nagħmel dal-podcast u x'taħseb imma li hija raġuni, għax plejer professjonali dejjem għalmenu u jilab ma' Juventus sinħallu li nassumi li dejjem għandek dak l-ċarreb li dejjem ovvjament tittiba, speċa ngħid fl-Ewropa. Jiena ngħid ġej anki nitmexxija soċjetari tal-aħħar snin, 3-4 snin. Għaliex plejer fl-opinjoni tiegħi jkun affettwat ukoll. Meta inti tara ċertu tibdil, ejja nitkellmu ċar aħna mit-klub ta' Marotta, illum hija bla dubju kienet għażla żbaljata immens. Minn hemmhekk bdew ċertu żbalji. Meta Anjelli ħalla ħafna riedni fidej Nedved u Paratici. Xi ħaġa li personalment jiena qatt ma bsaħt ġifieri, ankun onest. Però saru żbalji enormi fl-opinjoni tiegħi. U nemmen li Andrea Agnelli ħalla wisq, ippermetta wisq li jsiru dawn l-iżbalji. Nibda mill-coach pereżempju, jiena wieħed minn dawk li kont nemmen illi meta nbidel Allegri kien hemm bżonn il-bidla. Però ma kienx hemm disponibbli aħjar minn dak il-coach li kellna dak iż-żmien. Minn Allegri. Fis-sens meta telaq Allegri. Meta telaq Allegri l-ewwel darba, fl-opinjoni tiegħi ma kienx hemm options li setgħu jiġu. Missu nżamm Allegri qed tgħid. At that point kien fadallu sena kontrat kont inżommu. La ma kienx hemm fuq il-merkato coaches disponibbli aħjar minnu, għax jiena biex nibdel immur għall-aħjar. Ma mhux għall. Issa daw 99% kellhom kelma dak iż-żmien beda jisma' Guardiola, jew kellhom xi wieħda minn għandu li ħar jiġi. Fil-fatt baqgħu jitrattjenu sal-aħħar. Biex imbagħad spiċċajna b'Sari. Illi Sari kienet diġà mill-bidu li da ma kellu x'jaqsam xejn mal-ambjent Juventinu. Players ma ridux żgur, jiġifieri il-problemi minn dakinhar bdew ġejjin. Għax jiena nemmen li ma tistax aħna baħna 9 kampjonati fila mhux ċajta, ħafna jgħidulek huwiex l-Italja li hemm u vera xejn. Jiena nibqa' ngħid li tattikament biex turi kemm inti plejer u l-iktar futbol diffiċli tattikament qed nitkellem jibqa' dak Taljan. Għax it-timijiet Taljani ma jħallulek spazju. Dik baqgħet il-mentalità. Jien qajt nemmina dik il-biċċa xogħol. Issa minn hemm inti hemm mod imma kif tispiċċa. Aħna spiċċajna fis-sitwazzjoni li ġejna ngħidilha jinbidejna. Mhux għax iċ-ċirkostanzi ġew hekk, nuqqas ta' programmazzjoni, żbalji fil-merkato, tneħħija ta' ċertu plejers li ngħid kien saret minħabba flus u ma kienx hemm għalfejn. Bħal pereżempju Cancelo. Aħna inna niddubbaw biex ma ngħidx kelma oħra. Kwaddrado full-back minn mindu telaq l-Ikxtajner. Minn mindu telaq l-Ikxtajner ma kinux kapaċi jieħdu full-back kif għandu jkun, kif kien l-Ikxtajner. Għax aħna meta inti tfajt il-kwaddrado full-back fid-difiża tlift nofs il-potenzjal tiegħu. Kreattività. Tlift nofs il-potenzjal tiegħu, ħadlu ħafna saħħa għax dan bil-Malti jasah nieħ. Mhux hekk. Dan letteralment il-linja kollha, Sena tagħmilha, sena u nofs tagħmilha, imma ċertu età mbagħad. Anzi, dawn l-aħħar sentejn Danilo għamel okkażjoni waħda u seba. Imma xorta mhuwiex dak il-fullback li taw developing illi il-ħin kollu tilgħu nieżel. Danilo huwa iżjed difensur. Ekku. Jiena nemmen li Danilo jipprovdi. Danilo huwa aktar stopper fl-opinjoni tiegħi. Ekku. Bil-mija. L-ewwel Pier ġie diskors fuq Allegri u qed li temmel li messu nżamm 3-4 snin ilu.
Allegri ħobbjajt, naqleb daqsxejn sawnek fuq tattika. Allegri ħobbjajt li min irid jara l-spettaklu jmur iċ-ċirku. Sewa, però fil-mumenti attwali mbagħad naraw timijiet bħal dak li rebħu Champions League eżempju, Chelsea, Bayern, Liverpool jilagħbu logħob futbol sabiħ u jirbħu 3-4-5 goals. Għalfejn taħseb li Allegri qatt ma mexa l-bot minn din il-filosofija tiegħu u qatt temmen li jasal li jibdel il-mentalità. Jien ħanejlek sa ċertu punt naqbel miegħu li jekk trid l-ispettaklu tmur iċ-ċirklu, però laqqas nippretendi lanqas illi fil-ground la tara ħeġġa, la tara fiżiċità, la tara konċentrazzjoni. Mhux riżultat ta' din il-filosofija naħseb jien? Ifhimni, sa ċertu punt iva jista' jkun li daħħal dik il-mentalità, imma xorta jiena li s-sorprendetni minn Allegri dal-istaġun illi ma ġġarlax ruħu, fl-opinjoni tiegħi. Baqa l-istess mentalità. Meta tagħmel sentej jagħmel ma jkoċċax u xejn minn isir żball. U inti ma turix letteralment xi ħaġa ġdida, hija ta' disappunt. Onestament ma stennejtix minnu, stennejt xi ħaġa differenti. Però mbagħad meta tara il-materjal li kellu, jiena nemmen li kellna ħafna materjal overrated nerġa' ngħid. Dal-istaġun? Mhux dal-istaġun biss, dawn l-aħħar tliet staġuni. Tifhimni, jiġifieri jiena nemmen li kellu jaħdem li kien hemm. Issa, u fil-fatt ili daqsxejn ma nikteb artiklu li qed nistenna li l-calcio mercato jirranka ftit, jitħabbru nisperaw jirranka ftit. Imma milli jidher dan. Jiena naħseb illi semma leħnu mhux ħażin, naħseb illi ovvja li anke jkun dejja u ma naħsibx illi rrid jipproduċi dak il-futbol diżastrus li rajna dis-sena, ma naħsibx li hu kuntent jien. Taħseb imma li dal-futbol diżastrus li qed nara jew kellha bla ħeġġa huwa tort ta' din it-tattika li juża għalih, fis-sens aħna Allegri nafu li defense first, mbagħad tiskurja wara u kemm il-darba qal li ovvjament jippreferi jirbaħ wieħed b'xejn. Nemmen li kollox ma kollox. Jiena nemmen li ġi dal-futbol diżastruż. Il-mentalità tiegħu il-midfield li ma kenniex, għax inti jekk ma jkollokx plejer li huwa leader fil-pitch li jafitella t-tim li jkisser il-lok tal-avversarju, dak it-tip ta' plejer aħna m'għandniex. L-ewwel ftit tal-lejl rajna lob kompletament differenti. Għalhekk kellna ċertu lobby aħna mirbuħ il-lesti tnejn xejn u jew niġu jew nitilfuhom. Għalhekk għax ma tant f'ħinijiet f'mumenti minnhom tant konna nidħlu li aħna fraġli li kont tibda tistenna li ġej il-gol minn ħina li joħroġ, it-tim kien jidher. Dejjem tieħu fik. U tiddevedifika x-xa. Eżempju mal-Inter ver ma tiftakarix wara sija l daħħal il-kellini minn għalija kien. Eżattu, jiġifieri. Kollox ma kollox. Pereżempju waħda mill-iktar affarijiet diżappuntanti kienet il-fiżiċità. It-tim kien jidher li letteralment ma jiflaħx għall-logħba. Ma jiflaħx għall-logħba. U hija għax jekk hemm nerġa' ngħid jekk hemm pajjiż li huwa iffissat u organizzat fuq il-fiżiċità huwa l-Italja. Fil-fatt jekk toqgħod tara inti Real Madrid minnu l-preparatur atletiku tagħhom, Pintus, li għamel snin twal fil-Juventus. Jiġifieri jiena dawn l-affarijiet huma inaċċettabbli fil-fatt jekk min isir żball ħajsir xi tibdil. Fil-backroom staff? Suppost, għax ma stama xejn iżjed. Però kien hemm ġifieri li ħajtħol trainer ġdid ma li għandu. Ġifieri xi ħaġa xi kambjament se jkun hemm għal dawn. Bħalma naraw l-affarijiet aħna dawn huma ovvja iktar jarawhom għax jgħixuhom 24 siegħa kuljum. Allora jista' jkun din il-nuqqas ta' fiżiċità li qegħdin naraw, jista' jkun is-solv mhux is-solvi fis-sens hija t-tweġiba għall-problema tal-injuries imbagħad. Li dak li jkun ma jiflaħx għallu. Ħanejlek l-injuries jiġu minn ħafna fatturi, anki minn pressure mentali, u ngħidlek għal xiex għax il-plejer huwa bħal bniedem normali fin dej konti. Tmur għax-xogħol, kulħadd għandu problemi tiegħu. Problemi familjari, problemi personali. Jistgħu jkunu problemi ta' ħafna tip, jiġifieri injury jaf jiġi minn hemm ukoll. Għax aħna l-ħajja privata ta' plejer ma nafuhiex. M'iniex qed nitkellem għal injury meta bħal Mowġa Chiesa pereżempju, għax hemmhekk konna sfortunati wkoll aħna l-aħjar plejer li kellna weġġanna wkoll, jiġifieri l-iktar plejer li seta' tagħna ħajja lis-sistema tlifnieh. Però mbagħad f'jannar eżempju ma ġiex Vlahovic. Iva, Vlahovic u jiena ngħid li mnalla Vlahovic għalkemm bis-sistema li kellna irnexxinna nġibuh plejer normali bħall-oħrajn wara ftit,
Jiġifieri għax inti ma tistax iġġib l-aqwa center forward li kien hemm fl-Italja tonfoq 70 miljun u wara ġiex lobiet tibda tilagħbu daru lejn l-asta. Issa, Vlahovic ċorta jrid min jitimgħu. Allura wara ftit ġejna weġġa' Chiesa, ġejna waqajna fil-bum. Jiġifieri dik hija l-problema, dik hija l-qol. Nemmen li kien hemm xi ħaġa żbaljata fil-preparazzjoni żgur għaliex ħafna injuries muskolari ma jistax ikun li hemm xi ħaġa fil-preparazzjoni żgur mhux forsi. It-tim letteralment season sħiħ jilgħab 20 minuta nofsija qed intik ħafna u jieqaf. Season sħiħ ħafna. U ġil-qas ikunu sibna l-gol. Żgur, jew inkella mbagħad naqgħu il-gol u nibdew nilagħbu. Hemmhekk hekk, mhux hekk. U mbagħad tibda tara ċertu pressing. Għax jidħol il-paniku mbagħad. Tifhimni? Inaċċettabbli. Mela, ħalmlek il-mistoqsija issa. Għaliex taħseb li once again, nkomplu fuq din Iża Allegri u x'kien għamel qabel, għaliex it-tim Juventus taħseb li beda jbatti fl-opinjoni tiegħi issa, fl-aħħar sena tal-Allegri, l-aħħar sena tal-Allegri, it-tim beda jbatti kemm tattikament, kemm output ta' goals. Għalfejn għadna naraw l-istess apatija fil-ground u l-istess mentalità dajfa, jisek l-ewwel mistake fuq dal-punt, l-ispina tat-tim, speċjalment fuq wara ovvjament, kienet hemm dawn l-aħħar 3 snin tista' tgħid. Però xorta waħda bqajna naraw dan il-logħob jiġifieri deludenti. Għaliex Fabio badna dan niżla għalija fl-2018 u għad ma nistgħux nirkupra. Jiena ngħid l-aħħar sena tal-Allegri tal-2018 mhux it-tim assaġġ li kien hemm bżonn xi tibdil li ammulaw f'ċertu pożizzjonijiet iva naqbel. Però fl-2018 tinsiex il-liġi Ronaldo. Inti meta ġiet plejer ta' dik il-klassi mondjali, ta' dik il-fama u dan ovvjament li t-tim irid idur madwar imbagħad. Tifhimni, ma dik is-sistema li bqajna nilagħbu li konna nilagħbu kulħadd jilagħab għal kulħadd, tista' dik mingħajr ma trid. Inti aqbad il-ballun bum, tifi Ronaldo. Dik mhux issa battija tattikament u battija. Imma dik is-sena ma konniex daqshekk ħsiena. Jiġifieri kien hemm id-disappunt li lajna kmieni fiċ-Champions League lajna kontra l-Ajax. Wara li għamilna l-miraklu mal-Atletico Madrid. Jiena dik is-sena. Naħseb kienet l-oħda mill-aqwa logħbiet ta' żmien Allegri. Eżatt. Jiena però ma biex taf għalfejn. Għax meta qabel bħalmet inti kellna l-Dybala Higuain li kienu jispikkaw il-gols kienu jiġu anke mill-midfield ġieli. Tattikament morna lura għaliex fit-2018 meta ġi Ronaldo. Jekk ma tistax tisblokka riżultat, itfalilu, forsi hemm xi ħaġa. Mentalment, il-plejer jgħidlek. L-iżbalji saru f'dak is-sajf imbagħad. Ta' meta tela. Għax flok. Irtuk jgħajna ftit bil-mod biex nibdew nippreparaw it-triq għal ċiklu ieħor. Jekk fejna fien jekk kellna bżonn pereżempju jekk rajna l-Aleksandro kien diġà beda jbatti dak iż-żmien. U dak iż-żmien kellu merkato Aleksandro. Jiena niftakar daw jgħidu lest ma' Chelsea. Dak iż-żmien. L-iżbalji dawk huma illi dawk il-plejers li rajna li qabdu triq tan-niżla bil-Malti baqgħu hemm. Tifhimni? Bil-Malti imxejna bil-qalb flok bil-moħħ. U dak fil-futbol huwa letali, meta timxi b'qalbek ma timxix. Għalhekk illum qegħdin dik is-sitwazzjoni għax id-diriġenti 3 snin ilu ħadu dawk id-deċiżjonijiet. Kienu jafu bħal Aleksandro, flok neħħejna l-Aleksandro dak iż-żmien, neħħejna l-Kansiero. Fem dak kien hemm min jgħidlu kollu kellu xi problemi ta' attitudni jew il-maqabbel. Aħna kombinazzjoni meta nagħmlu xi plejer hekk, dejjem ngħidu li kien xi problema jew ta' attitudni. Jew smajta spiss dik matul is-snin, qed kien insegwu Juventus snin u smajnija kemm il-darba. Però mill-aħħar Pier ngħid jien plejer ma rridx ikun lest jiċċaqlaq biex tbieħa fl-aħħar mill-aħħar. Ħanejlek illum id-dinja tal-lum monitors, ġifieri mhux ħanoqgħdu nduru mal-lewża bil-Malti, ġifieri illum plejer inutli jekk tara trasfers tal-plejers kull sena dejjem kuntent u dejjem kienet il-ħolma tiegħu li jilgħab ma' dik it-tim li jmur. Is-sigriet huwa li taċċekka huwa u mortiem. Anki insinja, Marturanto qallhom ma ġejx għall-flus. Ġifieri tisma' kemm trid temmen jekk trid.
Ġifieri llum hija d-dinja tal-flus, hija ovvja. Però llum jew nemmnu li dik hija triq, jew il-proprjetà tiddaħħal il-mentalità illi mhux qed ngħid l-anjellijiet aħna fejn ninżawlhom il-kappell dawn huma familja omorhom bil-Juventus ġifieri u l-Juventus tellawhom fil-quċċata. Però llum iż-żminijiet inbidlu. Illum m'għadniex fl-80s u fin-90s, illum trid tinvesti. Illum trid tinvesti, trid tieħu bħal negozju, illum trid tieħu riskju tiegħek. Hekk m'intix ħadd riskju tiegħek, min tista' tasal qatt. U jiena nemmen l-ek se nibqgħu bil-mentalità. Illi l-ewwel nirpoġġa l-Italja. U mbagħad il-bqija li jiġi huwa bonus, diffiċli biex naslu. Mhux hawn min jasal ma jagħmilx hekk eżempju Chelsea. Diffiċli biex naslu. Mela meta rapportaw jalla ma nafx ħadu li kienu ġew ir-raba'. Imma fis-sens kienu qed jiġġieldu sal-aħħar xahar. Real Madrid kienu ilhom sentejn. B'suċċess. Mhux hekk. Mitluq ta' Ronaldo xtela għamlu dawk is-sentejn, tellaw tliet titfal tagħhom tajbin u investew f'wieħed minnhom minn hija Vinicius. Ma ħadux xejn. Mhux hekk m'għandna. Ħadu ħsomm ma mhux ħażin, jiġifieri ħadu riskju tagħhom. U waslu mill-ewwel waqt snin dawn waslu. Ekku. Issa mhux qed ngħid dawn m'għandix biħal sejja se taw tilfuha għax hekk kellu kien hemm tim li ħaqgħu jirbaħ il-finali li sar kien Liverpool bħala lob. Imma eżatt. dak huwa. Biex nagħlqu daqsxejn il-kapitlu Allegri hawnhekk. Forsi ħankun daqsxejn kontroversjali ma nagħmellek mistoqsija sempliċi ħafna. U forsi ndiskutuha ftit. Allegri overrated? Le, jiena ma ngħidx li huwa overrated, ħanejdlek l-ewwel ħanejdlek x'nemmen jiena nemmen. Infin dej konti il-players jagħmlu il-coach. Jiena dik dejjem nemmen ta'. Ġifieri aħna nsemmu ħafna l-Zidane pereżempju semmejni ħafna. Zidane irid naraw ukoll bħal Guardiola jibni timu. Għax hija faċli tqum filgħodu ċappel il-President tgħidlu ftaħt l-album tal-Stickers. Huwa ġobni da. Imur jġibulek. Faċli, faċilissimo. Ġifieri, jiena coach meta narah ġie mix-xejn minn tim żgħir bena timu, waslu pereżempju nofs klassifika, mbagħad ma' tim kbir ġab is-suċċess, tinduna tgħidha. Coach tajjeb, minix qed ngħid Zidane mhuwiex coach tajjeb. Zidane mill-żar ta' Real. Għax tattikament Zidane coach għal iżgħar ma. Abdu tafgħu hemm, però kellu l-krema. Kellu l-krema. Mhux bħal ma tfajna l-pillhom illum għal għadem hemmhekk. U tajnieh lill-Artur, u tajnieh il-Frabotta, u differenti. Le, differenti ħafna. Jiena ngħid illi huwa dak it-tip ta' coach li jrid il-talent list. Fil-għata kon sensassi, jiksab il-talent lest wara telaq Conte? Eżatt, u wara Conte sab pediment enormi. Conte, meta ġi Conte, konna letteralment baħ fil-baħ wara s-sena ta' Dernieri, kienu t-terdu kwantità ta' players, niftakar Marotta kien ħadem li fuq il-kwantità meta ġab l-ewwel sena tiegħu wkoll kif ġiewu biex kemm jista' jkun. Xorta nemmen nisfortunatament dak is-season Kenna injuries bħal Quagliarella pereżempju għax ma konniex sejħin ħażin. Mhux qed ngħid li konna ħanieħdu xi lik, imma nemmen li konna niġu iżjed il fuq. Ma ninsawx ukoll li Conte kif ġie Conte ħadna l-pillo. Illi solva enormità ta' problemi għalhekk qed ngħidlek meta ma jkollokx il-midfield. Il-pedament ta' Conte baqa' hemmhekk għal 3 snin u bagħad jiġu l-aħħar sentejn jisum bidel wara l-finali tal-15. Xorta wara l-pedament ta' Conte xorta ttieħdu ċertu players, pereżempju inklużjoni ta' Tevez. Eżatt. Ġifieri xorta baqgħu jittieħdu ċertu players illi bekk għandna d-dejjin. Jiena nemmen li fil-final mal-Barcellona kellna l-aqwa midfield kien hawn fl-Ewropa. L-aqwa midfieldu. U l-plejer jagħmel il-plejer. Għaliex sploda Pogba illi ma ninsewx dak iż-żmien kellu miegħu Pirlo, Vidal, Marquisio. Ġifieri forsi niġu għalija wkoll għall-merkato. Għax għandi kurzità wkoll jiena nispera li Pogba huwa l-istess Pogba. Mhux hekk dik għax nafu x'ġara meta mar mal-Manchester u l-Manchester kienu nixjin bħalna lejn it-triq tan-niżla. Ġaralu, ġifieri plejer waħdu ma jagħmilx it-tim. Ġifieri ndaħluha f'rasna. Imma nibqa' ngħid illi Allegri le mhux coach overrated, coach illi jrid ċertu pediment lest, jrid soċjetà finanzjarment soda wara. Mhux bħal allura. Pereżempju jiena l-Allegri f'xi Real Madrid jew f'xi PSG naraħ adatt.
ħankun onest. Jiena l-ewwel għaddi l-ħseb minn rasi, kont nsemmijilek meta bdejna nitkellmu fuq Allegri u l-istil tal-lob tiegħu, però ma nimmaġinax Real Madrid jilagħbu hekk imbagħad. Imma ħalejtek jiena bħalek ngħid. Imma meta jkollok ċertu stil ta' players, awtomatikament li m'intix ħadak dik il-logħba fil-pitch. Laqqas kważi ngħidlek jiena ngħidlek illi bħal Allegri bħal kull coach ikun hemm kważi biex iżomm bilanċ fid-dressing room. U jagħmel dak id-daqsxejn tokki ejja tihom il-flok ħajjilagħbu. Fil-fatt Kif tista' inti pereżempju tgħid il-Modric, il-Kroos, dawn huma surmas fil-ground, ġifieri mhux qed ngħidlek ma jkollokx dik fuqhom imma daw fil-pitch letteralment ħajmexxu. Fil-fatt. Kif kien Pillo, inti taħseb illi Pillo kien coach fil-pitch. Iva. Pillo kien coach fil-pitch. Jiena kelli rajt illi ma remmek kombinazzjoni u forsi ma jmissux aċċetta lanqas, imma nemmen li xi ħaġa pożittiva ħalla nfindej kont hemm aħna ġiġu nuri. Jiena at that point kont nikkonfermah. Sena wieħed illi minn li disappuntani, ħankun onesta, stennejt peress li kif qed ngħidu kien ta' moħ tajjeb fil-pitch, stennejt iżjed, però mbagħad nemmen illi waqgħet il-pressure fuq u forsi kien jaf x'inhu ġej. Tifhimni, mbagħad titlef il-kontroll. Forsi wkoll li isma' aċċettaw dak l-istil tal-lob Kien offensiv, darba niftakar kien qed fil-intervista qal ma stennejtux ħajkun offensiv daqshekk. Però mbagħad jiena fl-aħħar ftit żmien ta' Pirlo rajthom ishom marru lura l-otta. Ma ninsewx illi aħna mument minnhom monna low camp u aħna biex għandna tliet xejn. Iva, mhux hekk. Jiġifieri u labna logħba naħseb Pirlo minn daqshekk naħseb kien isu motivatur hija, kien isu jidħol kien jemmen fiż-żgħar. Kellu dik il-grin. U nemmen illi kieku nagħta daqsxejn oħra ċans. Naħseb illi konna ngabdu daqsxejn. Forsi nimxu bis-sena, però sena dejjem konna naslu. Konna naħseb ngabdu xi ħaġa. Imma l-affarijiet ġew kif ġew. Sewwa. Namlu parentesi żgħira fuq il-merkato. Pierre, semmejt xi fuq il-merkato. Semmejt il-Pogba l-ewwel inti, Di Maria mid-dera reġa' kien hemm bizzjoni pożittivi wkoll li biraħ qegħdin jiffinalizzaw l-aħħar ftit dettalji tal-kontratt. S'issa rajna il-Pogba u l-Di Maria ġejjin, ġifieri players ġejjin. Però mbagħad min ħajitlaq, Pierre. Qed issa ma ħajitlaq delikt. Sewwa. Li ovvjament għalija jien l-aħjar difensur li għandna bħalissa. Għax Bonucci li naqqas ovvjament hija suġġettiva. Però ġisha ma delikt biss laħitlaq sissa. U l-players dead weight ngħidilhom jiena. Tieni kommenti jekk ġenerali fuq il-merkato. Fimni, players bħal Di Maria u Pogba naħseb kulħadd jaf xi kwalità, speċjalment Di Maria, xi kwalità ta' plejeru għalkemm illum avanzat fl-età. Xorta, anzi, li qed iddejjaqni ftit li l-kuntratt ħajkun biss ta' sena. Skont ċirritu hekk. Ġifieri Fimni, kif qed ngħidlek Di Maria u plejer enormi li ħanieħdu pleċir bih żgur u m'għandix dubju li ħajkollu sena, ġifieri u ħajtellana fil-livell żgur, anke mentalment. Imma kif qed ngħidu, ma tantx qed tikkonvenċini li jrid kuntratt ta' sena għal at that point kont ninvesti ma' gain il-finanzi huma dawk li huma kont ninvesti f'xi ħadd iżgħar jien biex immur iżjed on the long term. Once again, hawnhekk naqtas il-klimek jorbot mal-fatt li konna qed ngħidu qabel l-Italjani u Juventus iridu players lesti, Allegri irid players lesti biex jirbaħ issa. Eżatt. Pogba kif dejna ngħidu, Pogba aħna nafu x'eżatt Pogba. Imma kien f'dak il-famuż midfield. Issa nara Pogba li forsi kollu daqsxejn inqas ta' kwalità minn dak iż-żmien, xorta nemmen illi fl-ambjent ideali tiegħu sa jrendi ħafna. Pogba naħseb illi reġa' ma' Manchester United again. Money talks, reġa' ma' Rem, ħaseb li forsi ħajerġa' isib dak il-bilanċ li kien hemm dak iż-żmien, mentri Manchester United ftelaq wara l-era Ferguson. Ma sabux għadhom. Ma sabux saqajhom, allura sab diffikultajiet. Nemmen mbagħad illi s-sigriet kollu huwa fit-tneħħija ta' ċertu players u li mhux ħatkun faċli. Bħal Arthur pereżempju, mhux ħatkun Ramsey illi ma jinħall bil-kuntratt xejn.
Għalkemm jien naħseb li nemmen li naslu, ta'? Nisperaw, għax jekk jeħilsu minn żewġ kuntratti sodi bħal huma Tartu u ta' Ramsey, naħseb li jkunu jistgħu jsiru aktar movimenti. Artur qed issemma bibdil ma' Zaniolo. Hekk qed jissemma, ma tantx nemmen jiena kif Mourinho ma naf, jalla jkollu bżonnu. Għax minna li Zaniolo ma jridx ġeddet? Le, Zaniolo ma jridx ġeddet. Allura jaqbillhom għax imbagħad hemmhekk fejn tidħol id-diligenza l-coach. U naħseb ilu diskussjonijiet ma' Juventus naħseb anke ma' timijiet oħra qabel, però naħseb jidher li l-Juventus dieru iktar li jridu bis-serjetà. Taf li jiena però akkwista Zaniolo jinkwetani ftit kellu żewġ saqajn. Però il-vantaġġ li hemm li għadu żgħir, fl-età għadu żgħir, ġifieri meta tkun għadek żgħir, huwa differenti li tirkupra minn żewġ injuries bħal dawk u tkun ta' età żgħira milli tkun avanzat naf 28-29 sena. Għax jekk niġu f'dar, inkwetanti anke ta' Chiesa u ma nippretendux li Chiesa sa jidħol u sa jkun Chiesa ta' qabel mill-ewwel u ġifieri dajr tiżmin tiegħu mill-ewwel. U laqqas iridu jieħdu ċertu riski li jekk jiflaħ jidħol f'Novembru aħjar ma jidħolx f'Ottubru jidħol f'Novembru, biex jerġa' jiġri l-istess. U Zaniolo parti mill-li rġa' ċalu kien għalhekk. Ġek kmieni. Daħal kmieni. Ġifieri daw it-tip ta' injuries huma delikati ħafna u tittoqgħod ħafna attenti. Delik qed tissemma li qed jgħidu qed tissemma li talab li jinbih l-opinjoni tiegħek. Delik probabbilment qed jitlob il-klawżola tiegħu jiffirma iva, imma l-klawżola tiegħu tinżel għal 80 miljun. Issa dik jiena. Jiena kważi laqqas indaħħal klawżoli fil-kuntratt ħalli minix biex jiddilja mal-klabb, mhux jaqbad jħallas il-klawżola ġieli ġiet favorina wkoll għax kakkwista Higuain Nexa kellu klawżola ħallasnija u ħadd laqqas tiddilja mal-klabb anke Pjanic fi żmien Pjanic kellu klawżola ta' 35 miljun ħallasom tieħdu. Jiena ma tantx naqbel li ssir klawżola, assolutament. Imma jekk dik hija talba tiegħu mhijiex xi talba ħanejtek fenomenali, nissalvagwardja l-klabb iwa f'ċertu affarijiet, imma naħseb nipprova nsib mod biex niftijem miegħu. L-età hija favorih u għadu żgħir. Favorih, però jitjieb naturalment kellu momenti li ma kinux daqshekk tajbin, imma naħseb wieħed mill-aqwa plejers li għandna. Però mbagħad iżommu plejer kontra qalbu. Għax jien dajk qed jitlob li jinbih. Ma dirx li fil-każ ta' Delikt huwa xi ħaġa li qed kontra qalbu ma' Juventus. Ma jitlob li jinbih. Qed jgħidu li talab li jinbih. Fimni, it's the management way. Illum il-plejer ikollu l-management tiegħu, nafu mill-liema uffiċċju ġej, ġifieri dan xorta għadu taħt. Kont se ngħidlek jista' jkun li jrid jitla' ħabba. Jista' jkun il-manager servizz jgħidluhu. Però xorta mill-rajda l-għodu Chelsea qed jaraw li talba hija. Rik rajda wkoll. Ġifieri diġà qed jgħidu li kien hemm xi managers ta' Koulibaly Londra biex jippruvaw jieħdu lilu issa. Ġifieri da xorta ħajġi da. Jien ovvjament jalla jibqa' Jiena jalla fil-mija. Però ħankun straight. Kieku Chelsea ħalsu l-klawżola jiena ma nostakolax, 120 miljun. 120 miljun. Kif għal-marka il-ġimgħa huwa aktar faċli li tibdel issib difensur ieħor milli ssib attakkant. Jiena b'dawk il-flus inkompli ninvesti fil-midfield. Mela, tagħmel merkato bihom dawk. Ħalli nagħmel difiża daqsxejn żagħżugħa, għamilna l-akkwista Gatti li jidher promettenti, forsi ddaħlu daqsxejn ma' Bonucci li għalkemm imma Bonucci xort għandu l-esperjenza. It-teħdik issa l-esperjenza minn hemmhekk jitlaq. Naturalment isiru żied akkwisti mbagħad imma iktar kieku naċċettom jien nkompli ninvesti fil-midfield. Sewa wisq. Nagħlqu dik il-parti ta' diskussjoni hemmhekk. Issa bjena ħanamillek 5 mistoqsijiet ta' iva jew le. Sewa, mbagħad forsi naqtu tentu fit minnhom. Imma nista' li iva jew le, kull waħda minn dawk ġejjin 5. Mela, din għandha tkun l-aħħar sena ta' Allegri ma' Juventus? Skont iċ-ċirkostanzi. Iva jew le? Le, ma naħsibx. Juventus għandhom jinbiegħu biex jiġu jsiet kompetittivi finanzjarjament? Nemmen at this point iva. Taqbel ma l-akkwisti issa? Milli jidher li ħajkun hemm iva. Għandna naraw rivoluzzjoni fl-iskwadra fis-sajf li ġej, mhux issa li ġej ġifieri. Diffiċli iva jew le, għax tittara.
Ma jistax ikun hemm rivoluzzjoni kull sena, laqqas jekk l-affarijiet jiġu tajbin, ma nsib li jkun hemm addizzjonijiet naħseb li qed ikun hemm jien jekk is-season ikun tajjeb. Temmen li nirbħu fl-Ewropa fejn 5 snin li ġejjin nirbħu ġifieri nollu t-tazza. Iva jew le issa. Ejja ngħid iva. Din sorprendejtni bija Pieret li taħseb li għandna nimbijaw. Li l-soċjetà għandha tinbih. Għaliex? Jiena kif qedlek l-ewwel, jiena nemmen li llum żminijiet bidlu. L-anellijiet plus li huma managers tajbin kollha u familja enormi u b'saħħitha. Jiena nemmen il-familja kieku trid tinvesti bis-serjetà. Tinvesti daqs il-President tat-TSG. Li jagħmlu 400 miljun cash injection kienu, Imma still għatem dik il-mentalità li one in, one out. U jena nemmen li wasal iż-żmien, mhux wasal iż-żmien, klabb bħal Juventus dik l-enormità ta' klabb ġifieri u dan. M'għandux ikollu dik il-mentalità. Di hija opinjoni tiegħi, jiena qed ngħidlek l-anjellijiet ninżelhom il-kappell għax il-Juventus huma li huma bis-saħħa tal-anjellijiet. U jiena għandi stima, però nemmen li kieku għandna ċerti tip ta' investituri differenti, nemmen li fl-Ewropa naslu iktar. Investituri ġifieri li kapaċi, jekk għandhom mentalità differenti. Li għandhom mentalità differenti. Li kapaċi jistaportu ċertu ammont ta' snin illi nibni u mhux inġib wieħed inneħħi wieħed, jekk inġib wieħed qed joħroġ wieħed. Ma jistax ikun, fl-opinjoni tiegħi ma jistax ikun jien li ngħid illi il-mentalità ta' Bayern Munich pereżempju toġobni wisni. Bayern Munich meta bnew it-tim l-ewwel ħadu Ribéry, mbagħad ħadu l-Robben in-naħa l-oħra, sena wara bnew bil-mod. Akkwist wieħed ta' ċertu ammont ta' flus u nibnu madwar. U bnew u waslu. Jiena dik it-tip ta' politika toġobni ħafna. Sewa. U l-aħħar mistoqsija temmel li nirbħu fl-Ewropa fil-5 snin ġejjin qed li iva. Forsi kienet Tispera. Għax kelli ngħidlek iva. Però taħseb li, onestament, taħseb li fil-5 snin li ġejjin forsi biż-żgħażagħ l-iskwadra li qed tinbena li forsi qed naraw tinbena minn dan l-istaġun naslu. Nisperaw li ma jkunx iżjed ħin. Qatt m'għandna xejn uffiċjali. L-ewwel kellimna fuq Di Marija tlek plejer enormi. Ma tantx tikkonvinċini on the long run. Tifhimni, ġifieri ma rridux nitilfu iktar żmien. Ħlejna 3 snin fl-opinjoni tiegħi ħlejnihom 3 snin, armejnihom. Letteralment armejnihom. Aħna minn Ronaldo law flok ħallejna t-tim u bnejna iktar, żarmajna t-tim ma' Ronaldo u dak kien l-iżbal madornali. Min hawn lem, jekk maħniex ħanibnu u se nibnu bil-paċenzja, maħniex sa naslu. Jekk nibnu bil-paċenzja u nibnu bil-għaqal, hemm ċans tajjeb li naslu. U l-aħħar mistoqsija vera żgħira, taħseb li jkun Allegri li rebaħna? Ma naħsibx. Illi jerġa' jagħmel pedimenta jekk nemmina. Ma naħsibx li fl-Ewropa jista' jkunu li rebaħna. Ma naħsibx. Sewa. Nefqu hawnhekk Pier nsina ħafna suġġetti differenti u vari, kienna diskussjoni tajba ħafna, ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek. Forsi għandek xi kummenti konklusivi li tixtieq tagħmel. Nirringrazzjak nerġa' tal-istadina u nieħu pjaċir għaliex jiena kif kont fil-kumitat, però xorta ninqis ruħi daqs li kieku għadni għaliex dan il-klabb li ħajsibni dejjem. Din hija d-dar tal-Juventini u kif ngħid il-President jien nsellimlu minn hawn il-ġew. M'għandix kliem biex nirringrazzjakom għaliex illi tiġi hawn u tara dan l-enormità illi baqgħet soda matul is-snin dejjem imxejna bil-għaqal, dejjem ħdimna l-membru. Tajjeb dejjem, perfett dejjem ma tistax tkun, min ma jagħmel xejn ma jiżbaljax. Però naħseb illi llum qegħdin grazzi għall-President u għall-Kumitat qegħdin f'sitwazzjoni li l-membri għandhom biex ikunu kburin li għandna. Grazzi ħafna Pier, ma nistgħux nispiċċaw naħseb nota aħjar minn hekk. Ringrazzaw lilkom tal-li segwejtu dan il-podcast għal intini wieħed mal-membri tagħna.
Grazzi once again. Ovvjament issa nkunu looking for biex naraw il-merkatu x'ħajġib u xi aħbarijiet sa jkun hemm. Aħna narawkom fit-tielet episodju ġimgħa oħra. Dak sa dakinhar. Grazzi ta' segwitu. Ċaw.